Fis-7 u 8 ta' Mejju li għadda, il-kardinali kienu kollha flimkien għal konklavi li fih eleġġew lill-Kardinal Robert Francis Prevost bħala kap tal-Knisja Kattolika. 8 xhur wara bl-eżatt, fis-7 u 8 ta' Jannar, il-Papa Leon 14 qed ilaqqa l-kardinali flimkien biex jisma' minn għandhom jieħu pariri dwar temi ta' importanza fil-ħajja tal-Knisja. L-aħħar laqgħa tax-xorta magħrufa bħala konċistorju straordinarju saret fi Frar 2014 u kienet l-ewwel u l-unika waħda msejħa mill-Papa Franġisku. Għall-Kardinal Mario Grech, il-fatt li l-Papa Leon 14 reġa' qiegħed ilaqqa l-kardinali kollha flimkien fi żmien daqshekk qasir qed jibgħat messaġġ. Nixtieq illi l-uffiċċju tiegħu ma jeżerċitax waħdu imma f'kollaborazzjoni ma' dawk li huma l-kollaboraturi tiegħu. U hemm min qiegħed jgħid illi qed jagħti din il-linja fis-sens illi ħajsejjaħ ta' spiss lill-kardinali naturalment ġejjin mid-dinja kollha ħalli ikun jista' iħoss il-pols tal-Knisja kollha u jara kif jista' jittrażmetti u japplika il-Vanġelu ta' Ġesu Kristu fid-dinja tal-lum. Huma 4 temi ewlenin miftuħa għal konsultazzjoni mal-kardinali f'dawn il-jumejn, fosthom uħud li jibnu ma' inizjattivi tal-Papa Franġisku. Dawn jinkludu t-twettiq tal-eżortazzjoni l-ferħ tal-Vanġelu u għalhekk il-karattru missjonarju tal-Knisja fix-xandir tal-kelma talla u t-twettiq tar-riforma fil-Kurja Rumana. Il-kardinali qegħdin jintalbu jitrattaw ukoll tema li dwar hemm ħsibijiet u kurrenti differenti, it-twettiq tar-riforma liturġika effett tal-Konċilju Vatikan II. Il-fatt li għaddew 60 sena mill-Konċilju, il-liturġija ma kienx ifisser biss flok bil-Latin inqazzu bil-Malti jew flok wiċċna l-ġew wiċċna l-barra. U naħseb li dik hija tema li hija interessanti ħafna anke biex nifhmu is-sagralità ta' dil-azzjoni ta' talb tal-Knisja. Marbuta b'mod dirett ma' ħidmet il-Kardinal Mario Grech fil-Vatikan ser tkun diskussa wkoll it-tema tas-sinodalità fejn il-Papa qed jitlob il-fehma tal-kardinali kif is-sinodalità tista' tgħin u jeżerċita l-Ministeru ta' Isqof ta' Ruma u suċċessur ta' San Pietru. Il-laqgħa tal-kulleġġ tal-kardinali bdiet l-għada li l-Knisja temmet sena ta' ġublew li kellu bħala tema Pellegrini tat-tama. Il-Vatikan qal li f'din is-sena aktar minn 33 miljun pellegrini żaru Ruma apposta għal ġublew fosthom eluf ta' Maltin. Tama li dawk kollha li dawk il-miljuni li għaddew mill-bieb għaddejs iltaqgħu xi ftit ma' Kristu għaliex huwa Kristu li għandu kelma illi tinkoraġġixxi tagħmel il-qalb u tagħti futur lill-umanità.